Il-Festival Zigużajk se jirritorna bil-11 l-edizzjoni tiegħu fil-ħarifa bejn it-19 u 28 ta' Novembru. Dan il-festival ta' arti għat-tfal u żgħażagħ se jintwera permezz ta' programm diġitali u anke avvenimenti diretti. Waqt it-tnedija ta' Zigużajk il-Ministru għall-Arti José Herrera faħħar ir-reżiljenza tal-artisti li wara ħafna limitazzjonijiet adottaw għaċ-ċirkostanzi u rritornaw biex jagħmlu dak li tant iħobbu. Dis-sena għandna festival li huwa hybrid fis-sens li bdejna sa nersqu lejn normal u allura ħajkun hemm interazzjoni diretta man-nies, però dak li tallimna mill-ħajja diġitali sa nżommuh u allura hemm l-aspett diġitali wkoll. Iċ-ċiermen tal-Fondazzjoni Ċentru għall-Kreattività Rupert Ċefaj spjega kif it-taħlita ta' spettakli diretti u diġitali għenet biex is-sena l-oħra dan il-festival jiġi segwit minn nies f'pajjiżi oħra. Il-parti l-oħra li ħalliet impatt interessanti kien li l-festival ġi segwit ħafna barra minn xtuta. Ġifieri kien hemm lista interessanti għalkemm mhux kbira ħafna, ma kienet lista interessanti ta' pajjiżi u ta' nies li segwew il-festival minn pajjiżi oħra. Id-direttriċi artistika Marta Vella ħeġġet lil kulħadd biex jirriserva post għal dan l-avveniment. Ħajkonna shows live ta' ġeneri differenti ta' arti performattiva u ħajkonna ħafna shows ukoll għal etajiet differenti. Il-booking jiftaħ illum www.zigużajk.org u vera nħeġġu il-familji, it-tfal u iż-żgħażagħ jerġgħu jiġu lura t-teatri biex jaqsmu magħna dal-eċitament. Andrea Manġon li qiegħed fit-tim ta' produzzjoni tal-festival qal li Zigużajk se jsir b'konformità sħiħa mal-miżuri tal-awtoritajiet tas-saħħa. Qed nimxu mal-protokolli hekk kif maħruġa mill-awtoritajiet tas-saħħa. Il-persuni minn 12 sena l fuq ħajkollhom jippreżentaw ċertifikat tal-vaċċin, però dawk li huma minn 12 sena l-isfel, minn 11 sena l-isfel, kif imħabbar ftit tal-jimilu mhux ħajkollhom bżonn juru PCR test.